Malta Merida, Mediċina Mintoff. L-slogan li bih nhar l-4 16 ta' Ġunju ta' 46 sena ilu, il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni storika tal-1971 b'maġġoranza ta' 4695 vot u b'siġġu wieħed iżjed fil-Parlament. L-elezzjonijiet kienu saru bejn it-12 u l-14 ta' Ġunju u dak iż-żmien il-Kostituzzjoni kienet tgħid li jiggverna min iġib l-iżjed siġġijiet. Gvern nazzjonalista ta' dak iż-żmien kien żied siġġu fuq kull distrett li kien qed jibża li jitlef biex bekk jirbaħ il-maġġoranza ta' siġġijiet f'dawn id-distretti. Madankollu, l-eks ġurnalist Felice Aġus jirrakkonta kif il-Partit Nazzjonalista mar żmerġ fuq distrett partikolari. Li ġara kien li kien sar biex ngħidlek kalkolu ħażin min-naħa tal-Partit Nazzjonalista fuq id-distrett ta' Siġġiel. Hemmhekk il-Partit Laburista ma kienx mistenni li jirbaħ is-siġġu, però kien rebħu u ħafna jsostnu li kien rebħu grazzi għal fatt li nkontesta l-projet ta' Carmenu Vassallo li kien ġab numru ta' voti min-naħa l-oħra u kien rebħu is-siġġu mingħajja f'xi 6 voti. Sakemm ħareġ ir-riżultat, fil-pajjiż irrenjat tensjoni kbira, hekk kif il-Partit Nazzjonalista beda jitlob qatt ta' recounts, dan minħabba li ma rridx jaċċetta r-riżultat. Iżda malli eventwalment ġie aċċettat, il-pajjiż xelb ferħ li ma bħalu. U konna morna it-tarsna, tlajna fuq s-sur u bdejna ngħidulhom li rbaħna, ma f'kemm ngħidlek Malta inħonqod bil-karozzi kien hawn karkejt waħda issa tgħid ovvjament l-Laburisti konna jenna niġmaw u ovvjament esplodejna bil-ferħ u għajna sejrin il-ġurnata kollha. Imbagħad meta Mintoff marieħu il-ġurament kienet inġabret folla il-palazz u kif ħareġ żewġ xaxkulu Mintoff għallhom morru għallhom s-ridu nibdew naħdmu. Din l-elezzjoni kienet waħda storika għaliex kienet l-ewwel waħda wara li tneħħew l-interdett u idnu pil-mejjed minn fuq dawk kollha ta' twemmin Laburista. L-Arċisqof Michael Gonzi kien irrealizza li dik l-elezzjoni kienet sa tintrabaħ mill-Partit Laburista jew kien hemm ċans li tintrabaħ mill-Partit Laburista. Allura kien sar ftehim biex tneħħaddu fil-mejjed biex ma jkunx hemm elezzjoni li fiha il-maġġoranza tal-poplu Malti kun ivvutat bid-dubl mejjed favur il-Partit Laburista. Ir-rebħa Laburista kienet bdiet tinħassew fost il-poplu kollu minn qabel l-elezzjoni. E kif Gvern Nazzjonalista kien kważi staġna lil pajjiżna b'diversi Maltin jemigraw. Kien hawn problemi kbar. Kien hawn problemi ta' qatt kbir. Ma kienx hawn xogħol. Kien hawn il-pajjiż kien diġà beda jintela bid-dejn u dejn kbir. Infatti, jien għadni niftakar, meta kien tressaq l-aħħar budget, u kulħadd kien qed jistenna budget tal-elezzjoni, tant il-gvern kien kellu problema finanzjarja, fil-verità ma kien budget tal-elezzjoni ġej. Quddiem dan kollu, b'kawtela Mintoff kien għamel il-proposti u l-wedit tiegħu li hu beda jwettaq mill-ħin li ħatmun tal-pajjiż fideh. Il-ħolqien tal-impjiegi kien wieħed Mintoff li l-impjiegi ma kienx faċli. Fil-fatt ma kienx nġieb investiment, Mintoff kien beda joħloq il-korpi tax-xogħol biex jagħti ċans liż-żgħażagħ, però ma kienx biss korpi tax-xogħol kif kultant ipinġuhom anke illum. Forsi llum tajt dak iż-żmien kont naqbel miegħu llum ma naqbilx, però l-iskop kien wieħed tajjeb ħafna. Jiena naf żgħażagħ mhux żgħażagħ irġiel daqsi li grazzi għall korp tal-Pjonier pereżempju kien marru jistudjaw barra minn Malta. Iżda fil-memorja ta' Felice tibqa' l-ewwel deċiżjoni ta' Don Mintoff bħala Prim Ministru propju minuta wara l-ġurament tal-ħatra. Marieħu l-ġurament kien jitilu l-Gvernatur, kif ħa ġurament qallu go home. Kien qallu m'għandniex iktar bżonnok ħanagħmlu l-Gvernatur Malti. Din l-elezzjoni tibqa' waħda storika u importanti kif kienet l-elezzjoni li tat il-bidu għal progress ta' pajjiżna. U kienet l-aħħar elezzjoni li dawk li jistgħu jivvotaw rrid ikollhom minn 21 sena l fuq. Dan kif f'dik il-leġislatura, Gvern Laburista niżżel l-età tal-vot għal 18-il sena.